Fil-jum tal-4-18 Jannar tal-2023, Jeremy Camilleri qatel lil Pelin Kaja propju feluq snina. U sena wara il-familja, l-ħbib u l-kollegi tagħha inaqdu flimkien sabiex ifakru il-memorja tagħha f'Velja li saret fl-istess post fejn kien seħ dan l-inċident. Il-Velja bdiet tal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija, Velja li matula inħass sentiment qawwi taqsim il-qalb. Sentiment li kien anke espress minn oħt Pelin Kaja f'diskors li waslet lil dawk preżenti. F'dan id-diskors li għamlet bit-tork sabiex tkun tista' tesprimi ruħha aħjar, irringrazzjat lil kull min kien preżenti, għaliex grazzi għalihom hi u familta ma kinux weħidhom. Oħt Pelin Kaja qalet illi l-unika ħaġa li tista' tgħinhom bħalissa hi l-ġustizzja u sostniet fissem il-familja li huma għandhom fiduċja sħiħa li l-ġustizzja se ssir. L-ambaxxatur tat-Turkija f'Malta wkoll kien preżenti u saħaq kemm kien hemm stejjer sbieħ dwar Pelin u kemm kellha qalba tajba u ringrazzja wkoll lill-poplu Malti kollu tas-sapport li wera fl-aħħar xhur. Matul il-Velja wieħed diversi persuni deru jpoġġu l-fjuri, inkluż it-tfal. Kien hemm ukoll il-ħaddiema tal-istabbiliment fejn seħħ l-inċident li anke huma poġġew il-fjuri. Preżenti waqt din il-Velja kien hemm il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li tkellmet ma' oħt Pelin Kaja u espremiet il-kondoljanzi tagħha. Preżenti anke is-Sindku ta' Taslima John Pillow kif ukoll is-Sindku tal-Gżira Konrad Borċmanxe. Pelin Kaja kienet ġiet Malta mit-Turkija b'ħolm u ambizzjonijiet kbar u għalhekk xtaqet tibqa' tgħix Malta. Tant li raba tagħha kienu sostnew is-sena l-oħra li minkejja li ndifnet fit-Turkija ruħha se tibqa' Malta.